F'Għawdex il-Prim Ministru Robert Abela inawgura il-proġett massiġġ ta' 11 miljun euro li se jara l-ewwel impjant tar-reverse osmosis f'din il-gżira. L-impjant li jinsab f'Ħondo ir-Rummin il-Qala se jwassal biex Għawdex ikun indipendenti minn Malta fejn tidħol id-distribuzzjoni tal-ilma fid-djar tal-Għawċin u residenti kollha f'din il-gżira. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela qal kif dan il-Gvern dejjem emmen f'Għawdex u li minn stat ta' dipendenza Għawdex issa irid isir mutur ekonomiku soċjali. Il-Prim Ministru tenna li jrid li l-Għawdex ikun post li fih jibdew it-trasformazzjonijiet tal-pajjiż anke diġitali u semma kif nofs il-pandemija il-Gvern investa fit-tieni fiber optic cable u għatenna l-importanza ta' dan il-proġett li kellu isir malaj favur il-kwalità tal-ħajja tal-Għawċin. Kif tista' gżira ma tkunx kapaċi tipproduċi ilma biżżejjed għall-popolazzjoni tagħha. Permezz ta' dan l-impjant, wieħed mill-aktar effiċjenti tista' tgħid fid-dinja, ilħaqna dan il-għan. Mhux talli hekk, talli se jkun hemm il-kapaċità kif spjegat il-Ministru Dalli wkoll li Għawdex jista' jekk ikun hemm ħtieġa jagħti provvista wkoll lil Malta. Il-Prim Ministru ma naqas li jsemmi kif F'Għawdex issaħħet il-konnettività u għamel referenza għas-servizz tal-Fast Ferry. Innota wkoll l-allokazzjoni rekord lil budget għas-sena d-dieħla se jagħti lil Għawdex. Dr. Abela qal kif irid li l-Għawdex ikun indipendenti wkoll fl-użu tal-provvista tal-elettriku u dan b'enerġija rinnovabbli. Ma naqas li jsemmi il-qasam tax-xogħol u jinnota il-ħolqien tax-xogħol f'Għawdex għall-Għawċin. Min-naħa tiegħu, il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Ivan Farzon tenna kif 40 sena wara l-infetaħ l-ewwel reverse osmosis f'Malta issa nfetaħ l-ewwel wieħed f'Għawdex. Qal kif dan huwa l-ewwel wieħed li bniet il-korporazzjoni fi 30 sena. Hawnhekk huwa spjega li f'Għawdex għaddej investiment ta' 20 miljun euro fil-qasam tal-ilma u bl-aktar b'mod ċar appella biex anke f'din il-gżira jitnaqqas il-plastik tal-ilma tax-xorb. Kien jiffoka fuq binja abbandonata għal iżjed minn 30 sena fil-bajja ta' Ħondo ir-Rummin u li ġiet trasformata bl-użu ta' teknoloġija state of the art li qiegħda minn ta' quddiem fid-dinja f'dik li hija sostenibilità fi effiċjenza u biddilnija f'reverse osmosis. L-ewwel reverse osmosis f'Għawdex imma wkoll l-ewwel reverse osmosis li bniet il-Korporazzjoni Servizzi tal-Ilma. Il-Ministru għall-Enerġija u Żvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli qalet li riżultat tal-proġett se jinħass mal-ewwel fost l-Għawċin hekk kif se joffri servizz imtejjeb. B'dan issa id-djar Għawċin se jaraw li l-livell ta' kwalità ta' minerali fl-ilma li joħroġ mill-vit u għalhekk se jkun tajjeb għax-xorb. Dr. Dalli qalet li f'każijiet ta' emerġenza se jkun hemm il-possibilità li l-ilma anke jiġi pumpjat lejn Malta. Intant dan il-proġett huwa konfinanzjat minn fondi Ewropej u għalhekk fid-diskors tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi qal li dak li qed naraw illum se jkompli itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Għawċin u dawk li jgħixu f'din il-gżira. Zrinzo Azzoppardi innota wkoll kif Għawdex ingħata somma rekord ta' fondi Ewropej u bekk l-investiment mhux se jaqaf hawn.